L-20 ta' Awwissu tal-2012, bħallum 12 sena ilu ħalla din id-dinja l-eks Prim Ministru u l-eks mexxej Laburista Don Mintoff fl-età ta' 96 sena. U twilet f'Bormla fis-6 ta' Awwissu tal-1916 sa minn età żgħira u tela pass fl-istrutturi tal-Partit Laburista sakemm sar Segretarju Ġenerali u mbagħad deputat mexxej taħt Pawlu Boffa. Mintoff li kien igradwa bħala perit mill-Universitajiet ta' Malta u Oxford fir-Renju Unit inħatar deputat Prim Ministru u Ministru għar-Rikostruzzjoni fl-1947. Sentejn wara disgwid bejnu u Boffa wassal biex jieħu t-mexxija tal-Partit Laburista f'idejh biex sar ir-raba mexxej tal-Partit Laburista. Fl-1955 Mintoff sar it-tmien Prim Ministru ta' pajjiżna u rebaħ il-Gvern Blajta tal-Integration mal-Ingliżi, iżda l-Gvern kolonjali beda jkeċċel il-ħaddiema f'dawk imsejħin ir-rundowns. F'dawn is-snin Mintoff daħħal bosta liġijiet soċjali bilan li jiġġieled il-faqar li kien jiddomina dak iż-żmien. Iżda l-Gvern ta' Mintoff niżel 3 snin wara minħabba li ma kienx hemm qbil mal-Gvern Brittaniku u ftit jiem wara seħħ l-istrajk ġenerali tal-1958. Fis-sittinijiet Mintoff baqa' jmexxi lill-Partit Laburista fi żminijiet ibsin għal dawk kollha li kienu ta' twemmin soċjalista, partikolarment bl-interdett impost mill-Knisja tal-Arċisqof Mikil Gonzi. Fl-1971 Mintoff minn ġdid reġa' sar Prim Ministru u baqa' fil-kariga sakemm ħalla postu lill-Avukat Karmenu Mifsud Bonnici f'Diċembru tal-1984. F'dan il-perjodu il-Gvern ta' Mintoff ħadem fuq bosta riformi waqt li jolla lil batutu lil vulnerabbli il fuq fis-soċjetà grazzi wkoll għal xibka soċjali aktar imsaħħa. Minn barra hekk storikament ħadem biex Malta ssir Repubblika f'Diċembru tal-1974 u anke l-ftehim mal-Gvern Ingliż biex il-forzi militari eżarmaw minn pajjiżna darba l dejjem u ġabu l-ħelsien sħiħ fl-aħħar ta' Marzu tal-1979. Wara l-elezzjoni tal-1971, il-Partit Laburista taħt Mintoff rebaħ l-elezzjonijiet tal-1976 u l-1981. Il-perit baqa' attiv fil-Parlament sal-1998 u wara ħadem biex Malta ma ssirx stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dan anke għax tul il-karriera politika tiegħu insista għan-newtralità, inkluż fl-eqel tal-Gwerra Birda fejn ħadem il-qrib maż-żewġ naħat. L-aħbar tal-mewt ta' Mintoff ħallit lil pajjiżna mbikkemm, beluf jinġabru fit-toroq ewlenin għall-korteo li għadda minn Ħaltarxien il-Kottonera u quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Anke l-Konkatedral ta' San Ġwan kien ippakjat bin-nies għall-funeral biex jagħtu l-aħħar tislima lil Perit Mintoff li ħafna f'pajjiżna kienu jqisuh bħala Salvaturi. Mintoff jinsab midfun fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Illum hawn żewġ monumenti dedikati lil Perit Mintoff pajjiżna, wieħed quddiem il-Knisja tal-Banda San Ġorġ ta' Bormla li tagħha kien President tal-snin twal u t-tieni quddiem il-Berġa ta' Kastilja fil-Belt Valletta, il-post li 52 sena ilu kienu stess li bidlu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru biex ħapost il-Berġa ta' Ragona.